Kelma li nisimgħu spiss dwarha waqt din il-pandemija hija l-kelma kwarantina. Dan huwa t-titlu ta' ktieb ta' Jim Crace li ġie tradott tal-Malti minn Charles Flores. F'dan il-ktieb l-awtur uża l-mixja ta' Ġesu fid-deżert meta kellu diversi tentazzjonijiet u qabbilhom mal-problemi li ra l-awtur fl-Ingilterra fi żmien l-eks Prim Ministru Margaret Thatcher. Huwa ktieb dwar il-kwarantina, ġifieri s-sawma li qatta Ġesu Kristu fid-deżert aktar minn 2000 sena ilu. Però minn għajnejn awtur illi ħalla l-fantazija tiġri bih, ħalla l-idejat tiegħu jidħlu propju fl-istorja, ħoloq storja, għamel allegorija, illi minna tiskanta kemm joħorġu stejjer ħelwin u sbieħ. Flores għalinna wkoll li din it-traduzzjoni saret f'inqas minn sena fejn stqarr li dan ma kienx ktieb faċli biex ikun tradott bil-Malti. Mhux ktieb faċli biex taqilbu għal-Malti, kif l-istess mhux faċli taqleb mill-Ingliż għal-Malti. Għandek l-idjoma Ingliża li wieħed irid jevita u jara x'isib bħala alternattiva f'dik l-idjoma Maltija. Għandek ukoll il-kurzitajiet ngħidilhom jien lingwistiċi fejn it-tlaqqijat ta' ċertu kliem bl-Ingliż tiskanta kemm jgħaddu, kemm tieħu pjaċir taqrhom. Tismagħhom bil-Malti kważi anki jinstemmaw vulgari. Ġifieri tissib dan is-sens ta' bilanċ, nittama l-irnexxieli.